Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ara, hello, kontet niprova din il-ġagaga. Meta kont iżgħar, kont nixtieq insir veterinarju. Kont nilbes ġagaga bħal din u tgħidx kemm kont indum nilgħab bl-annimali taċ-ċaruta. Intom tafu x'inhu x-xogħol ta' veterinarju? Veterinarju huwa t-tabib tal-annimali. Meta aħna nkunu ma nifilħux, immorru għand tabib. U meta l-annimali jkun ma jiflaħx, nieħduh għand veterinarju għall-vista. Zizi u sħaba għandhom eċitament kbir fuqhom. Jinsabu fuq ix-xwik jistennew il-qattusa li se jadotta Nunu tasal. Ix-xelter tal-annimali qalulhom li se jieħdu l-qattusa għand il-veterinarju biex jaraw li f'saħħitha u wara iwassluha sad-dar ta' Nunu. Smajtuh, għadu kemm wasal xi ħadd. Zizi qed tiċċekkja min wasal qabel tiftaħ. Importanti li dejjem niċċekkjaw min ikun hemm wara l-bieb u ma naqbdux u niftħu. Zizi qed tiftaħ il-bieb u ssib lil Grezzju tal-Vann. Grezzju tal-Vann naċċetta li jġorlu l-qattusa l-ġdida mix-xelter tal-annimali. Grezzju qed idaħħal kaxxa kbira fis-salott tal-familja ta' Nunu. Din x'inhi? Din kaxxa apposta li tintuża biex jinġarru annimali bħal qtates, klieb jew xi fenek minn post għal ieħor, bħal ngħidu aħna meta jkun imisshom vistant il-veterinarju. F'din il-kaxxa hemm il-qattusa li adotta Nunu mix-xelter tal-annimali abbandonati. Grezzju qed jiftħilha l-bieba sabiex tkun tista' toħroġ u tiltaqa' ma' Nunu u sħabu. Il-qattusa l-ġdida għadha qatt ma ltaqat ma' Nunu u sħabu, allura qed tħossha xi ftit jew wisq mistħija u naqra mgerxa. Grezzju jgħidilhom biex ituha ftit ċans sakemm toqgħod. Il-koll jersqu ftit lura. U wara ftit, il-qattusa l-ġdida tixref rasa minn ġol kaxxa tal-annimali. Ara kemm ħelwa! Il-qattusa tidher li oġbit għad-dar il-ġdida tagħha. Nunu qed iħaddan il-qattusa miegħu. Tassew Nunu, mettinniex se semmiha l-qattusa l-ġdida? Nunu għażel li l-qattusa tiegħu isemmiha Pejxa. Pejxa qed titfisset ma' Nunu u sħabu. Jidher li qed tieħu gost fid-dar il-ġdida tagħha. Għadkom tiftakru x'insejħulu t-tabib tal-annimali? Veterinarju? Ara fejnu? Tridux nippruvaw ngħidu din il-frażi flimkien. Dan veterinarju. Ejja flimkien. Dan veterinarju. Matul il-ġurnata tista' tgħid li l-veterinarju jara ħafna tipi ta' annimali. Minn xi hamster żgħir għal xi żiemel kbir. Il-veterinarju jgħin lill-annimali li jkunu ma jifilħux billi jagħtihom xi mediċina. Jgħin ukoll lil dawk l-annimali li jkunu weġġaw. Iżda mhux biss. Il-veterinarju jinvesta wkoll dawk l-annimali li jkunu b'saħħithom biex jara li qed jikbru sewwa u anke jagħtihom xi vitamini biex ma jimirdux. Ara, tafu x'inhu dan? Dan stetoskopju. Kelma ftit tqila hux. Il-veterinarju jużah biex jiċċekkja l-qalb, l-imsaren, il-pulmun u l-widnejn tal-annimali. Jużah ukoll biex jiċċekkja s-snien u d-dwiefer tal-annimali. Xogħol interessanti hux. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien.